Pajjiżna se jkollu ċentru marittimu ġdid minn fejn se jingħata t-taħriġ lil dawk li jaħdmu f'dan is-settur. Il-proġett li se jsir f'Ħalfar qed isir minn MMRTC Coop Limited immexxija mill-Malta Maritime Pilots b'investiment li jlaħħaq 3 miljun euro u li se jaranta l-isem ta' Maritime MT. Permezz ta' dan iċ-ċentru l-approċċ f'dan is-settur se jkun wieħed ġdid u holistiku li jolqot is-setturi marittimi kollha f'pajjiżna u għandu jassisti mhux biss il dawk li jaħdmu fuq il-baħar imma wkoll ħaddiema li joffru servizzi marittimi minn maxtajta. ċentru li se jiftaħ ukoll opportunitajiet ġodda għal dawk interessati f'xogħol fil-qasam marittimu, korsijiet dwar din l-industrija, inkluż il-cruise liners, super yachts, vapuri tal-merkanzija u servizzi offruti minn fuq l-art. Dawn il-korsijiet jilħqu l-ola standards b'akkreditazzjoni kemm minn Transport Malta kif ukoll mis-Soċjetà Internazzjonali DNVGL bl-istudenti li jistgħu jagħmlu użu minn simulators tal-aħħar teknoloġija. Ix-xogħol fuq il-bini tal-faċilitajiet il-ġodda f'Ħalfar diġà beda bix-xogħol li mistenni jkun lest sal-bidu tal-2019. Sadattant matul is-seminar organizzat minn Maritime Malta ġew preżentati wkoll żewġ studji dwar is-sigurtà fil-portijiet tal-Belt Valletta u dak ta' Marsaxlokk. Dawn l-istudji kellhom lan li analizzaw l-isfidi differenti li dawn il-portijiet joffru anke fid-dawn li l-bastimenti li jużawhom matul is-snin kibru u nbidlu. Bekk, grazzi għal dawn l-istudji, l-operaturi ta' dawn il-portijiet u dawk li jagħmlu użu minnhom issum iktar ippreparati u jistgħu jaħsbu aħjar dwar kif jagħmlu l-aħjar u l-aktar użu sigur.